waħda miġbijat ewlenin l-mewt ma tnaqqas la rispett u laqqas l-imħabba. Għax kieku ma kienx kuna il-kolla biex tikkomemora l-Padre Marjano, kulħadd jafu fl-sfera tiegħu jiena konna diskussati mużżar fuq ħafna ħwejjeġ tal-ispirtu u mhux tal-ispirtu. Kif intqal diġà l-lejla kien bniedem kolt ħafna illi jkun jaf is-suġġetti kollha li inti trid semmilu. Kien bniedem u reliġjuż eżemplari, ħadd naħseb ma jista' jgħid xejn ħażin fuq. U meta tħares lura lejn is-snin ta' ħbiberija li wieħed ikollu ma' persuni bħal dawn, jħoss ċertu faraġġ u sodisfazzjon. Għaliex jurina l-kontinuità bejn il-ħajja tal-lum u l-ħajja li għadha tistenna li jinna l-koll. Min jistennija aktar kmieni u min jistennija aktar tard. U dan l-ikbar xieda tal-kwalitajiet li kellu dal-ħabib tagħna. Jiena inni ħafna snin mitħla tal-patrijiet tas-Sagropor, naturalment il-Kazino ukoll, u tista' tgħid il-persuni kollha tal-parroċċa, u forsi xi ħadd minnkom diġà semani ngħid li r-relazzjoni tiegħi mal-parroċċa tas-Sagropor, mal-Kazin tas-Sagropor, man-nies tas-Sagropor kienet l-episodji mill-isbaħ beħ mill-iktar sbieħ li kelli xorti ngħaddi minnhom fil-ħajja tiegħi. Insellem bħalkom il-koll il-Padre Marjano għal dawk li jemnu wkoll naħseb kienet jisma' xi ħaġa x'qed jgħid fuqu, qed imdella kont ħan tajjeb min jaf kif jaħsbu. Dan ix-xaħ kif nirringrazzja tal-istudentuni biex niġi qed nieħu gost kelli ngħid darba kelmiet favur. Naħseb issa ikkommemorajna l-Padre Marjan bħala raj spirituali tagħna fil-qasam pastorali hawnhekk li għadda fostna, però wkoll qegħdin nikkommemoraw bħal medna fil-bidu għal valur kbir letterarju li kellu Padre Marjan li forsi ma tantx kien stmat il-valur letterarju li ta' fi żmienu nisu ma tantx kien stmat, allura biex nagħtu l-arfin xira il-lejla wkoll stidinna lill-attriċi Marcel Tewma biex taqra 4 poeżiji tiegħu qatt li kitibha fl-1969, 6 li kitibha fl-1974, Issa Nistrieħ li kitibha fl-1976 u waħdi li kitibha fl-1986. Magħha ħajkun hemm jakkumpanjaw Renzo Spiteri fuq l-istrumenti mużikali li ġaqlu. Ok, issa biex nagħmlu din biċċa xhur żgur li Renzo jrid ħafna iżjed spazju, ġifieri kull min qiegħed hemmhekk irid jerżam. 1989 fetħet l-iskola għandix suġġetti ġodda. 6-6 Sħaba Gawwi 6-6 edha toffru ismewiet fuq id-dilja bweraq niexef tħalli ġmien ta' dellijiet. Sħaba Gawwi 6-6 qed tittajjar lejn x'imkien bħal qed tibża minn xi ħaġa li hemm tagħha m'hawn imkien. Sħaba Gawwi 6-6 dal-waqt tasal fuq l-oljiet fejn ir-rajja jkunu jannu u ma jimxu mal-merħliet. Fejn nibejjed dan il-Gawwi? Dejjem xtaqt nara l-bejtiet ta' dak tajr li malli nilbħu jaqdu f'moħħi l-ħsibijiet. Gawwi żgħir bil-kemm jittajjar, Gawwi t-seħer ta' ġwenħajr
Gawwi jtir fil-oli u jibki. Gawwi mweġġa bla saqajn. Issa nistrieħ. Il-baħar ġeddet it-tnejda u taret gawwija waħda lejn il-blat nofs dalma. Ħassejt il-passi tqal, żarbur pet toħxon, miexi fuq qalbi. Ħaris, ma rajt il-ħadd minn seta' jifhem, u b'dana kollu ridni ngħid il-kelma li tul snin twal inħbiet, marsusa f'qalbi, illum mirfusa. Il-blat nofs dalma xejn messejtu nigges u ħabtet miegħu il-gawwija. Waqgħet midruba fl-art, f'monqara qajta kibja ta' min isofri. Fil-kenta bejn idejja reġgħet stejqret u ħarset lejn u lawn. Fajnejha l-biża' bħal kieku qed tittajjel fuq il-wisa ta' ħalel bojot. Qed lill-gawwija l-kelma kbira tiegħek. Ma nafx femitx x'intra taret lin mill-blata biex issib ken fixqu is-sis li jgħoddu nsatar kollu. Issa nistrieħ. U jasal biss f'ġnejja il-ħoss imriet ta' dal-baħar qarta li jostor fih illa u d-dadija ta' xtiwi imqalba. Waħdi. The hoarse screech of the gulls reminded me that I stood alone. Kierkegaard, Kierkegaard. Ħakket ma' wiċċ il-baħar u taret il-gawwija. U f'daqqa waħda niżlu jittajru ġwiġija ta' gawwi jokrok jiena jitbekka bħal bnedmin. Is-sikta taħtim ta' kollox, id-dawl ġabed għajnien. Firxa ta' baħar wiesa, firxa ta' blat niggies, u ċorma kbira ta' nies. Lajta tal-gawwi mbikki fil-beraħ minn arqies, tajret il-ħolm, nsibni waħdi bla wenz ta' nies. Waħdi qudiem il-baħar, waħdi fuq blat niggies, u nibqa' waħdi imqar ma' ċorma nies. Ftit ieħor u tinsatar id-dera tan-natura. Inqum u naqbad nimxi. Ma rridx inħares lura. Nirringrazzja Marcel u Lorenzo li taw rendiment tajjeb tal-poeżiji tiegħu. Patri Marjan kien ħoss ħafna natura bħal marajna. U nistida issa lill-provinċjal Patri Bernard Bartola li ħa l-inkarigu kien hemm patrijiet oħra wkoll fil-frattemp. Barra provinċjal Patri Bernard qiegħed ir-rettur li jiġi wara Patri Marjan. Naħseb ix-xil. Ħannar il-ħadd li ġej 13 sena ilu ma kienx dan il-ferħ li għaw illum il-għaliex kienet ġrit l-aħbar illi miet Patri Marjan. U n-niket nixteret fil-provinċja kif ukoll din iż-żona li n-nies kienet tant tħobbu. U n-nies kbietu l-Patri Marjan. Għax ħasset li tilfet ħabib, bniedem li kien iħobba dawn in-nies kien iħobbhom bis-serjetà. Sas-sagrifiċċju biex ngħidlek il għaliex li taraħ ġej kuljum filgħodu u filgħaxija bil-mixi, b'nazzi u mal-temp, kesħa jew sħana. Li taraħ ġej hawnhekk speċjalment meta beda jimrad, meta beda jbadi biex jimxi. Kien is-sinjal li qarbu kienet marbuta ma' dawn in-nies ta' hawnhekk li ħafna minnkom qegħdin hawnhekk jiftakru l-figura ta' Patri Marjan li llejla u gost ngħid li naqqaxna illi speċjalment intom li kontu tafuh bħala il-patri sempliċi
xi kultant anki traskurat bid-tonka tiegħu mhux dejjem fl-aħjar kundizzjoni, fl-umiltà tiegħu. Imma moħbi taħt dik id-dera kien hemm persuna oħra li llejla intom sirtu tafu aħjar. U kien propju dan l-iskop li xtaqna nagħmlu dina il-lejla kommemorattiva ta' Patri Marjan. Biex intom li tant ħabbejtuh siru tafu wkoll min kien Patri Marjan. Patri Marjan żgur li feraħ magħkom u beka magħkom u sofra magħkom. U jinċert li ħafna minn din l-esperjenza li għamelaw qiegħda fil-poeżiji tiegħu. Il għaliex 31 sena huma ħajja. U ftit jew wisq il-ħajja tiegħu ta' bniedem, il-ħajja tiegħu ta' reliġjuż, il-ħajja tiegħu ta' Franġiskan, il-ħajja tiegħu ta' saċerdot, issawret anki f'din il-laqa magħkom, in-nies ta' hawnhekk. Diġà ntqal u jiena ripetejtu kemm il-darba li il-qalb ta' Patri Marjan kienet hawn u għadha hawn. U meta jien ġejt għażul maħtur biex nieħu postu sir ir-rettur warajh għaw il-provinċjal li kien qabli, Giuseppe Beneditt, tani dan l-inkarigu, jiena stajt nara kemm kien maħbub Patri Marjan hawnhekk. Imħabba illi mhux għax ġejt jien spiċċat. Patri Marjan għadu maħbub. U sinċerament jien nagħmel anki l-almu tiegħi biex Patri Marjan ma jintesix hawnhekk. Il għaliex il-monument tiegħu huwa propju dan il-post, din iż-żona fejn hu tant ħadem bil-qalb, fejn żgur li tant għamel ġid. Ġid kif smajna fuq dik l-intervista li rajna fuq il-screen, imma tant stejjer oħra li nisma ta' nies iltaqgħu ma' Patri Marjan u benefikaw il-kelma tiegħu, l-eżempju tiegħu, mill-parir tiegħu. Ma rridx intawwal, nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja, mbagħad tirringrazzja Marija wkoll, imma jien nixtieq f'ismi għaliex għalina il-Franġiskani din hija okkażjoni sabiħa, okkażjoni ta' ferħ. Kemm bħala provinċjal u bħala rettur nixtieq nirringrazzja lill-Kunsill Lokali ta' Tastima, lis-Sindku, imma partikolarment lil Marija. Marija. Smajna tajt kif kienet tafu l-Patri Marjan u għadha tħobbu Marija lill-Patri Marjan. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-Inizja Med, partikolarment lil Adrian Grima u lil Kerstin. Ħadd gost meta sirt naf illi fil-Junior College hemm interess kbir għall poeżija ta' Patri Marjanu u għamilt l-istajt flimkien ma' patrijiet, partikolarment żewġ patrijiet għaw preżenti, Patri George Aquilina li huwa studjuż ta' Patri Marjanu kif ukoll Patri Norbert Elul Vincenti u l-ħabib tagħna li qiegħed hawn is-Sur Mastoni Cortis illi ħdimna ħafna flimkien biex tajna din l-ispinta ġdida ħalli Patri Marjan ikun magħruf kif jixraqlu, speċjalment fil-poeżija tiegħu. Jien nixtieq li l-poeżija ta' Patri Marjan issir magħrufa il għaliex hija poeżija rikka anki bi ħsieb spiritwali, rikka anki b'sentimenti umani. U meta taqra il-poeżija ta' Patri Marjan tinduna kemm kien bniedem illi sofra fil-ħajja tiegħu. Kemm kien bniedem illi kien isofri anke forsi fejn ħadd ieħor ma jsofrix,
ma kien isofri għax kellu sentimenti nobli, sentimenti profondi. Allura seta' jisofri fej anke forsi aħna ma nsofrux. U jiena il-lejla verament kuntent illi qed nara din il-folla mhux biss tal-uċuħ li dejjem nintaqa' magħhom fil-kappella ta' kuljum, imma anke ta' nies li qatt ma rajthom hawnhekk imma li ġew illa li x'interessaw ruhom. Nixtieq ngħid grazzi wkoll lil Dottor Censu Tabone għajdu li għalxiex. Illa li meta ġejt biex nibdel l-isem ta' triq minn Strada Rosa u kienu għataw li qalbi kont fort fuq. Għatlu inti tafu l-Patri Marjan, għatlu ma tinix bottatura biex kif jixraq din it-triq tissemma għalih, tkun monument għalih. Għalli din id-dettalji, għalli fedejja. U fil-fatt, u għalhekk il-lejla nixtieq l-opportunità biex nirringrazzjaw. Nirringrazzja l-kulħadd jiena. U ngħidilkom li għalija veru qegħdin hawnhekk imgezzin il għaliex ma stennejx dil-folla. Però fl-istess ħin kuntent il għaliex hija turija tal-imħabba li hemm lejn dan il-Patri. Manijiet differenti u t-taħriġ fil-kapaċità ta' diskussjoni serja u matura joħorġu minn diversi